the sun that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Rivelazzjoni 6, vers 9 sa 11. Għawek ovvjament Ġwan jirrekordi il-vizjonijiet, il-teorit li għal-għataħ, u għadha minnhom jgħadni. Meta fetaħ il-5 siġil, jiena rajt taħt l-artal l-erwieħ ta' dawk li kienu maqtulin minħabba l-kelma tagħna u minħabba x-xhieda li taw. U kienu jgħidu b'leħen qawwi u jgħidu omulej qaddisu veru, ma tagħmilx ħaq jew ma tagħmilx ġudizzju u titħallas ta' demna minn dawk li għamlu fl-art. U lil kull wieħed minnhom ingħataw il-bies bojgħod u għalulhom biex jistrieħu ftit ta' żmien ieħor sakemm l-għad tagħhom ikun sħiħ ma' sħabhom għaddejja u maħudhom li se jinqatlu bħalhom. Ħallum se niddiskutu kwistjoni illi kultant tinqala meta nikkonsidraw l-istat intermedjat tagħna, u ċoe meta mmutu sakemm qegħdin nistennew il-qawmien mill-mewt fl-aħħar jum x'jiġri minnha. Essenzjalment din il-ħaġa issir aktar faċli jekk aħna niddeterminaw minn issa mill-bidunet. Aħna l-bnedmin minn xi aħna magħmulin. Hemm xi nies bħal huma s-Seventh Day Adventist, l-election sejħa xhieda ta' Ġehovah u wkoll xi Kristjani li mhumiex malmin kif suppost, illi jemmnu illi l-ġisem u r-ruħ huma xorta waħda. U allura appena l-ġisem imut, ir-ruħ ukoll tmut. Jew aħjar torqod, tinżel fil-qabar mal-ġisem. Dimma ta' smajta l-ewwel darba ħassejt ħrafa. Però hawn nies li jagħmlu hekk, nasu jgħidulhom monistri. Il-bniedem huwa mono, ħaġa waħda. Issa jagħmlu ġisem, jew seħlu ruħ ma jimpurtax, huwa ħaġa waħda. Wara la jmut, ovvjament il-ġisem naraw nieża fil-qabar, ir-ruħ ukoll torqod fil-qabar. Dik hija teorija tagħhom, teorija żbaljata. Hemm min imur jerġa' fuq l-estrem li ieħor. Dawn sejħulhom trikotomisti. Ħafna Kristjani llum il-ġurnata, speċjalment Pentekostali, jemmnu li l-bniedem huwa kompost minn 3 partijiet, 3 elementi. Il-ġisem, ovvjament, ir-ruħ u l-ispirtu. Jaraw differenza bejn ir-ruħ u l-ispirtu. U allura dawn marru fl-estrem ieħor minn ħaġa waħda issa 3. Timem? Illi x'intiġi biex tiddefendi il-pożizzjoni l-iskrittura għal darba oħra ma jnexxilekx. Għaliex kemm il-darba, anzi regolarment l-iskrittura tuża l-kelma ruħ għal spirtu u spirtu għal ruħ. Il-pożizzjoni biblika hija dik li għandit nissoru meta kont mor id-dottrina. Tgħidli li aħna għandna ġisem u ruħ. Issa ir-ruħ tissejjaħ spirtu iva, imma jekk ridu nkunu sempliċi u korretti, il-bniedem huwa kompost minn 2 elementi. Element li jidher tmissu, ċoħe il-ġisem, u element li huwa invisibli u ma tmissux ir-ruħ. Bidu naqraw illi fil-ħolqien Alla il-muri Alla sawwa l-bniedem mit-trab tal-art, dak huwa l-ewwel element, u nefaħ fil-nifsejħ nifs il-ħajja, u l-bniedem sar ruħ ħajja. Aħna erwieħ ħajjin li qegħdin ngħixu fuq l-art ġo ġisem, ruħ fil-ġisem. Għalhekk ġabbu jgħid illi il-ġisem mingħajr ruħ huwa mejjed. Ġabbu
kapitlu 2. Il-ġisem mingħajr ruħ huwa mejjed. U nifhmu wkoll il-għala Ġesu Kristu inkoraġġiena biex ma noqogħdux nibżgħu mill-infidili u nsikru ħalqna għax iweġġawna. Jgħidilna tibżgħux minn dawk li kapaċi joqtlulkom il-ġisem ma mbagħad m'għandhom xejn aktar jistgħu jagħmlulkom. Ibżgħu aktarx minn dawk li kapaċi joqtol kemm ir-ruħ kif ukoll il-ġisem fl-infern. Mela Ġesu hawnhekk qiegħed ikun ċar issimu illi aħna għandna kemm ġisem li jintemm imut kif ukoll ruħ illi Ġesu hawnhekk aċċentwa, enfasizza illi l-vera jien, il-vera persuna hija r-ruħ li preżentament qiegħda tagħammar f'dan il-ġisem illi kif nintekku l-bol kemm aħna huwa ġisem dajjef il-mod jiddajjef imut, però dik ma tkunx it-tmiem tal-istorja għaliex Ġesu għedna jinurqaw mill-ħajja jagħmel fiha qabel jmut jerġa' jgħix. Jgħix jagħmel fiha ma jmut qatt. Qegħdin nistennew il-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Sadattant l-uliet talla id-dixxikli ta' Ġesu illi qegħdin imutu x'qed isir minnhom. Tweġiba nofsa diġà nafuha u hija ovvja u tista' tara b'għajnejk. Il-ġisem mejjed il-katavru jintrat lura lejn l-art minn fejn kien magħmul. Inkwantu r-ruħ x'isir? Il-monisti huma żbaljati għax ir-ruħ mhijiex il-ġisem u l-ġisem mhijiex ir-ruħ. Il-bniedem huwa ruħ li jammar ġo ġisem. Il-tripotemisti huma wkoll żbaljati, irridu naraw mela x'isir mir-ruħ. Ir-ruħ ma torqodx, ir-ruħ Alla isejħilha il-vera persuna il-jien tajjeb mal-mewt jiena tkun introdott fil-preżenza immedjata talla, konxju, nafx qed jiġri minni fil-waqt illi minix komplut, minix sħiħ. Għaliex għad jonqosni il-ġisem li ħallejtu biex jitħassar ma Ġesu għedni li għad jagħtini salvazzjoni sħiħa, holistika. Ġesu għedna salvazzjoni mhux biss fir-ruħ ma wkoll fil-ġisem. Għalhekk nitkellmu dwar l-istat intermedjat l-erwieħ fil-ġenna tajjeb li qegħdin jistennew il-reżurrezzjoni fl-aħħar jum. Frattant l-iskrittura meta nitkellem dwar il-mewt sikwiti tuża it-tixbiħa jew il-metafora tar-raqda. Meta Ġesu mar fid-dar ta' dik it-tifla ta' 12 sena li kienet mietet, kulħadd qed inewwa, kulħadd qed jibket, jagħmlu fratterja sħiħa. Ġesu qalhom ieqfu għax it-tifla mhix mejta, iżda rieda u bdew jitqu bih għax kien jafu li mejta. Ġesu qiegħda dik it-tixbiħa tar-raqda għaliex għax kien appik se jqajjimha mill-mewt għal darb'oħra. Meta sar jaf bil-marda ta' ħabibu Lażru Betanja, Ġesu qal id-dixxikli jiena ħammur u nqajmu mill-irqad. U d-dixxikli qalulu isma' jekk raqat fih, meta għandek marit u jdu raqda tajba, imur għall-aħjar. Ma Ġesu qed jirreferi għal l-irqad tal-mewt. U fl-aħħar kellu ċar jgħidilhom jiena ħammur u nqajmu mill-mewt. Però din it-tixbieħ hija waħda sabiħa ħafna, hija waħda komfortabbli ħafna. Meta Alla qed jiddeskrivi il-mewt tagħna illi iddejjaqna, illi ċertament il-mewt hija l-għadu tal-bniedem, l-għadu final tal-bniedem, ibn se jirbaħ fuq ħafna affarijiet fuq il-mewt ma tistax tirbaħ. Frattant, Ġesu jgħidilna min jemmen fija ma jara qatt il-mewt. U biex jissapportja il-kliemu stess sikwit jiddeskrivi il-mewt tagħna bħala raqda. Ja sabiħa għaliex bħalma l-irqad jimplika mistrieħ
bil-ħidma tagħna. Aħna matul il-ġurnata inti attiv, qed taħdem, inkollu sejjer, tajjeb ma flaxija tmut tintet u waqaft mill-ħidma jew mis-sara illi inti kont involut fija. U l-istess ħaġa tagħmel l-Iskrittura. Fil-Titta Rivelazzjoni 14 vers 13 jgħidilna. Jiena smajt leħen mis-sema jgħidli iktar, imberkinu mal-mejtin illi jmutu fil-mulej minn issa l-qudiem. Iva jgħid l-Ispirtu biex jistrieħu mit-taħbit tagħhom u l-emelet tagħhom imorru warajhom. Appuntu, fil-mewt aħna ma nibqgħux imħabtin u maqsin speċjalment aktarx mill-ħidma tal-ġurnata bħala skrivani u bħala kwalunkwe sejħa oħra, aħna ntaqlin bid-dnub. U għad-dnub illi kissirna f'din il-resistenza tagħna. Mal-mewt aħna nistrieħu mill-ħidma tagħna. Jerġa' wkoll il-mewt hija mqabbla maraqda, tajjeb, il għaliex hija waqfa il-mewt twaqfek milli tkompli tipparteċipa fl-attivitajiet li appartenu għall-isfera ta' id-dinja. Taħt il-kappa tax-xemx għaddej ħafna ta' attivitajiet misel ġen, Sara, kulħadd irid ilaħħaq max-xogħol, vera, il-mewt hija waqfa minn dawn l-attivitajiet kollha. U ċoe allura il-mejtin m'għadhomx aktar attivi f'din id-dinja, importanti, m'għadhomx attivi f'din id-dinja li jkunu ħallew. Importanti, għawek nizbalja nżorru fin-niex, jekk aħna naħsbu illi il-mejtin mhumiex attivi, mhumiex konxi għal x'qed jiġri fid-dinja. Huma konxi fil-sfera ġdida u ċoħe fil-ġenna fejn ġew introdotti mal-mewt tagħhom. Il-mewt wkoll deskritta bħala raqda il għaliex bħalma ħana norqdu bit-tama li l-għada fil-ħodu nerġgħu nistempħu u nkomplu. Nemnu iva, u dinja artiklu kardinali tal-fidi tagħna, nemnu illi għad inqum. Il-mewt tista' telibna, il-mewt fiżika tista' telibna issa, probabbilment il-kol kemm aħna, però għad inqum. U allura meta ngħidu illi it-tali Kristjan raqad u ċoħe miet, qegħdin nesprimu b'mod sabiħ. Illi bħalma wieħed jorqod jqum l-għar fil-ħodu, hekk ukoll qegħdin nistennew il-reżurrezzjoni tal-ġisem tagħna fl-aħħar jum. Xi ħaġa il-profeti minn kmieni ħabbruha, xandruha, Eżajja wieħed minnhom fejn jgħidilna il-mejtin tiegħek qatt jgħixu. L-itzma tagħhom iqumu flimkien ma' ġismi mejjed. Qumu u għannu, u intom li tagħmru fit-trab. Għax in-nida tiegħek u bħal nida taż-żernieb u l-art trott il-mejtin. L-art trott il-mejtin. Ġesu jgħid li għad jasal jum li daw kollha l-umanità kollha l-huma fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu. Dawk jagħmlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja, dawk jagħmlu il-ħażen għal qawmien tal-kundanna. Mela x'qegħdin ngħidu? Meta l-Bibja xxebbaħ il-mewt ma' raqda ma jfissirx illi il-bniedem spiċċa jew raqad jew daħal fi-stat ta' oblivion ma jafx qed jiġri minnu. Għafakkarkom il-vera jien huwa il-ruħ li preżentament bħalissa qiegħda tagħmmar Pawli sejħilha tinda. Hija tinda illi qiegħda tisfolja ruħha tiżarra tispiċċa bil-mod il-mod. Però min jemmen il-monisti li jgħidu l-ġisem u r-ruħ għal-ġisem u t-tnejn imorru fil-qabar mal-mewt. Jekk rridu ta' bil-ħaq jagħtuna prova li l-pożizzjoni tagħhom hija korretta, rridu juruna illi l-mejtin ma jgħidux sehem fl-attivitajiet tal-isfera l-ġdida tagħhom u ċoħe fil-ġenna.
Da parti tagħna nistgħu nuru u hekk se nagħmel, nistgħu nuru illi il-mejtin jibqgħu attivi. Jibqgħu attivi. Ġisem ovvjament jitħassar jintemm. Il-vera persuna, u ċaħnidu l-każ Pawlu, Iżajja, Abram, dawn in-nies ilhom mejta, dawn huma attivi. Għaliex? Għax Alla mhux Alla tal-mejtin u Alla tal-ħajjin. U kulħadd jgħix għalih. Iva ma jafux qed jiġri f'din id-dinja, bħalma aħna ma nafux x'qiegħed jiġri fil-ġenna, nafu ġeneralitajiet. Tifmuni, li nafu li l-qaddisin fil-ġenna qegħdin jqimu lil Alla huma feliċi, imma ma nafx partikolarment l-Apostolu Pawlu x'qed jagħmel u x'qed jgħid u biex invalu bħalissa. Bħalma huwa ma jafx jien x'qed nagħmel bħalissa. Ma għandha dabien hemm din il-qasma bejnietna. L-attivitajiet ta' din-dinja nafu xi ftit jew x'qed isir. L-abitanti tal-ġenna jafu x'qed isir madwarhom fil-ġenna, ma jafux x'qed isir fuq l-ħlief ġeneratajiet. Għandhom memorja u jafu li bħalma huma kienu jieklu, jaħaslu, jimxu, jagħmlu l-istess. Ma ġeneratajiet ma jafux partikolarment u għalhekk ukoll imbrek isir ngħid li għalhekk ma tagħmel sens illi titlob lill-qaddisin. Għax ma jafux. Titlob il-Alla l-ħaj li huwa infinit, li huwa omnipreżenti, li waħdu wkoll kapaċi iwieġeb u jonora it-talb tagħna. Il-monisti dan li jgħidu li l-ġisem u r-ruħ ma xorta waħda tnejn jorqdu fil-qabar. Jitfixklu il-għaliex hemm ċerti passaġġi tas-Testament il-Qadim fejn qishom jindikaw illi mal-mewt il-bniedem jispiċċa. Mal-mewt il-bniedem mhuwiex isjed. Però huma faċilment nistgħu nispjegawhom iva mhumiex iżjed għal dinja. Għal dinja. Ma jfissirx illi m'għadhomx jeżistu u m'għadhomx konxi u m'għadhomx aware tal-affarijiet madwarhom. Sal 6 vers 5 pereżempju jgħidilna għax fil-mewt m'hemmx tifkira tiegħek. Fis-santna tal-imwiet jew aħjar f'Xeol min jiżżikħar. U mill-perspettiva ta' id-dinja, iva, il-mejjed huwa mejjed. Ma jistax jingħaqad magħna biex bl-ewwel infarru l-Alla u nirringrazzjaw. Dak is-sens dan is-salm għandu raġuni sa sħaġa salm 115 indikom eżempju ieħor. Ta' kif titkellem l-Iskrittura kultant. Salm 115 vers 17. Il-mejtin ma jfaħrux lil-mulej, lanqas dawk li jinżlu fiskiet. Iżda aħna nbieru l-mulej, minn issa u għal dejjem faħru lil-mulej. Tinnotaw kif l-awtur qiegħed jagħmel distinzjoni, jagħmel kontrast bejn mejtin u l-ħajjin. Din id-dinja, il-mejtin ma jfaħrux lil-mulej. M'għadhomx iżed magħna. Nisbu fil-qabar, il-ġisem tagħhom huwa intrattura fil-qabar. Iżda aħna nbieru lil-mulej għal minn issa u għal dejjem taraw il-kontrast. Fl-isfera ta' id-dinja, iva, il-mejtin la għadhom jinnotaw, ma jafux għadi jiġri, ma jistawx ikomplu l-attivitajiet illi aħna involuti fihom. Mill-banda l-oħra, huwa evidenti li l-Iskrittura tarrafna kemm l-erwieħ in-nies li m'għadhomx magħna, m'għadhomx f'din id-dinja tagħna, għalhekk aħna nemmnu fl-immortalità tar-ruħ, li r-ruħ ma tmutx, ma tibqa' teżisti, tibqa' ħajja għal Alla. Huma involuti f'diversità ta' attivitajiet. U nibdew naraw wieħed l-ewwel it-tama tan-nies li kienu jgħixu anke qabel ma twieled Ġesu Kristu. Bħal David. Dawn nies ukoll kellhom it-tama. U esprimewa David fil-flanijiet tiegħu, Salm 16 pereżempju, vers 11.
Fejn l-mulej qed jgħidu int ma tħallix lil ruħi f'xeol. U lanqas tħalli l-qaddis tiegħek jara l-ħofra, int turini l-modija tal-ħajja. Qudiemek hemm il-milja tal-ferħ, fuq l-bintek hemax għal dejjem. Din hija tama li David jesprimi minn id-dinja x'se jsib lil mill-qabar. U qed jgħidu mulej, quddiemek hemm il-milja tal-ferħ. Jiena nistaqsi, kif jista' ruħ li jarriqta fil-qabar tkun ferħana? Jista' x'ikun? Ma tagħmel sens. Quddiemek hemm il-milja tal-ferħ, fuq l-bintek hemax għal dejjem. It-tama ta' David bħal Psalm 23 għallu tassew it-tiebu l-ħina jiġu għaraj il-jiem kollha ta' ħajti u jien nammar f'dar il-mulej il-jiem kollha. Il-jiem kollha ġifieri kontinwament għand eternità. Dik kienet it-tama tan-nies ġusti fil-antik net. Psalm 73 jgħid xi ħaġa simili. Vers 23. Ma dawn kolli kont dejjem jgħid. Int zammejtni minn id l-leminija, qed jgħidu l-esperjenzi tiegħu matul ħajtu. Issa nista' jirringrazzja l-Alla qed jgħidu inti zammejtni minn idi l-leminija. Int tmexxini skont il-ħsieb tiegħek. Alla għandu l-pjan tiegħu qed iwettqu. F'kull wieħed waħda minnha imbagħad jiġri. Imbagħad tilqani fil-glorja tiegħek. Kemm sabiħa dik? U ma jdoħallu l-ħadd li jisraqilna dan il-faraġ, dan id-tama ħajja illi l-iskrittura tatina fejn wara imbagħad inti tilqani fil-glorja tiegħek. Alla jilqa' mill-bidunet hekk kienet matul il-ġenerazzjonijiet daw kollha illi afdaw fadna illi emnu l-weda tiegħu mal-mewt Alla laqahom u għadu jilqa' lin-nies ġusti fil-preżenza immedjata tiegħu. Ġesu jgħidilna storja dwar żewġ nies, wieħed sinjur u ieħor fqir, Lazzaru. Hija storja. U hija storja ovvjament meta storja allura ma tistax tfetta fid-dettalji, Ġesu irid jurina illi iva hemm eżistenza wara l-mewt. U aħna nsaqsu x'tip ta' eżistenza illi hija illi r-ruħ rieda fil-qabar passiva, ma tafx qed jiġri madwarha, ma tafx sar minnha. Le, jekk taqra l-istorja naraw illi hemm il-Lazzaru li qed jitfarraġ fih dan Abraham, ġewwa il-ġenna. Mentri anke l-lani illi meta miet u ndifen sab ruħu fl-infern. Fit-batija, konxju fit-batija. Tant li talab il-Abram biex jibgħat il-Lazzaru biex jibil tarf sebaw fl-ilma biex iberridli il-sir il-fjamma tan-nar. Evidentament, kemm mitlufa kif ukoll in-nies salvati huma konxji jafu x'qed jiġri minnhom wara l-mewt. Ġesu sikkwit matul ħajtu talab għad-disċipli tiegħu. Finalment qabel ma sofra, Ġesu talab fit-tul u l-apostli kienu qegħdin jisimgħuh u Ġwanni jogħġbu li jirrekordja din it-talba għalina biex naraw x'inhu l-interess ta' Ġesu Kristu. X'irridna fejn irid iwassalna Ġesu Kristu. Fit-tmiem it-talba tiegħu Ġesu jgħid missier jiena rrid li dawk ukoll li jinkajtu ikunu miegħi fejn inkun jien. Ħansaqsi, fejn hu Ġesu Kristu? Ġesu Kristu qiegħed fil-glorja tal-ġenna, fuq l-eminija tal-missier, fl-ogħla tas-smawiet. U Ġesu qed jgħid irrid li dawk li huma tiegħi ikunu miegħi fejn inkun jien. Bit-talba Alla onoraj u la, iva, onoraj. Biex jaraw il-glorja tiegħi li inti tajtni x'ħabbejtni qabel ma bdiet id-dinja. Biex jaraw il-glorja tiegħi. Minn għandek persuni huma konxji, jafu x'qed jiġri minnhom, huma attivi. Ma tistax tara jekk m'intix konxji.
Pawlu fil-Korintin jagħtina indikazzjoni oħra kemm il-tama tagħna hija waħda li għandha tferraħna. Bħalissa jgħidilna aħna naraw f'mera, mhux ċar. Mera ta' dari kienet mera tal-bronz li tara daqsxejn ta' xbija ma tarax sewwa. Dik hija l-pożizzjoni tagħna. Ma nifhmux kollox sewwa, m'għandniex il-komprensjoni tal-verità kemm suppost ikollna, infatti ma naqblux ma xulxin b'ħafna affarijiet għaliex naraw f'mera, mhux ċar. Naraw, ma mhux ċar. Ma nisomja. Però mbagħad naraw wiċċ. Għalli ma stadju Pawlu qiegħed jirreferi għal meta mbagħad imma mbagħad naraw wiċċ bħalissa naraf biċċa. Naraf jew nifhem parzjalment, imma mbagħad naraf sewwa bħalma jien ukoll magħruf. Jekk għandna dubju illi dan Pawl qed jgħid li jiena qatt naraf, qatt nikkomprendi, qatt nifhem aktar, wisq aktar milli nista' nifhem s'issa, biex vera niddeċiedu għal liema perjodu ta' żmien qed jgħid. Għal wara l-qawm mill-mewt, jew appena mmutu u nittieħdu fil-preżenza ta' Alla. Nasab il-ħaġa toħroġ ċarissima jekk naqraw tin Korintin 5:8 fejdilna Pawlu jgħid hawnhekk. Aħna għandna qalbna qawwija, għandna ħafna kuraġġ, għandna ħafna konfidenza. U rridu aktar xi noħorġu mill-ġisem u nagħmlu mal-mulej. Mela Pawlu hawnhekk noħorġu mill-ġisem. Mela ir-ruħ mhijiex il-ġisem. Il-vera jien hija r-ruħ illi fil-mewt toħroġ mill-ġisem. Kif nistaqgħu vera affarijiet misterjużi ma nistgħux nifhmuhx, ir-ruħ hija materjal, ma nistax nagħmluha fil-laboratorju biex tagħmel testijiet fuqha. Ma kollha qed jgħid illi nippreferu li noħorġu mill-ġisem biex nagħmlu mal-mulej. Ma mhux tal-li r-ruħ ma tinżilx mal-ġisem fil-qabar, ma toħroġ mill-ġisem u għaliex biex tkun qar milli bħalissa nifhmu, bħalissa nikkonox ħafna affarijiet, involuta ħafna, ir-ruħna involuta, titlob il-Alla, tfaħru, nagħtu testimonjanza dwaru, ir-ruħ tagħna hija involuta. U allura mal-mewt se insiru għall-ar jew għall-aħjar. Pawlu qed jgħid hawnhekk noħorġu mill-ġisem u nagħmlu mal-mulej. Ma tagħmel sens tagħmel mal-mulej meta int ma tkunx taf x'qed jiġri minnek. Din hija tama tal-Kristjan. Tama li fil-tip tal-Apokalissi mbagħad hija toħroġ tal-ċara. Meta kull darba li Ġwanni jingħata il-viżjonijiet tiegħu biex jirrekordjhom għalina. Qisu qed jiftilna twieqi fuq l-eternità biex jgħidilna ara x'qed jiġri fl-eternità. Bħalissa din fiż-żmien. Tajjeb imma mbagħad la noħorġu minn din-dinja. X'jagħmlu? X'qegħdin jagħmlu l-erwieħ ta' ħutna mejtin. Rivelazzjoni 5:9. Fejn hawnhekk jgħidlek dwar dawn l-24 xieħ rappreżentattivi u simboliċi tal-Knisja kollha matul iż-żminijiet. U jgħid li dawn għannew għanja ġdida bil-qalu int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul u fdejtna għal Alla b'demmek minn kull tribù, insien, poplu u ġens. U għamiltna l-Alla tagħna slatem qassisin u aħna nsaltu fuq l-art. Ġej fl-istat intermedjari, erwieħ bħalissa illi huma fil-ġenna qegħdin ifaħħru l-mulej u qegħdin jirrikonoxxuh bħala dak li fdihom għalih Kristu għamilhom saltna ta' qassisin u tom illi iva min issa stess jarfuh, iroddu l-ħajr, iqimuh fil-preżenza immedjata tiegħu. Kapitlu 6 vers 9. Meta fetaħ il-ħames siġġiel jiena rajt
taħt l-art tal-erwieħ ta' dawk li kienu maqtulin minħabba l-kelma tagħna. Minn għandek nies illi huma ġenna, però m'għandhomx il-ġisem. Kienu maqtulin. Mart. U kienu jgħidu bleħen qawwi u jgħidu omulej għaddi soferu. Ma nagħmilx ħaq u titħallas tademna minn dawk li jagħmlu fuq l-art. Jitkellmu. Forsi tgħidli jitkellmu b'nar ħadd. Kapaċi nisimgħu mingħajr widnejn. Kultant, inta staqsi dar mistoqsijiet. Beethoven li kien stone deaf. Stone fl-aħħar snin ta' ħajtu kien ma jisma' assolutament xejn. Xejn. U kif dak il-mużika, kif jismagħha? Jismagħha, l-ispirtu tiegħu. Ġifieri il-ruħ kapaċi tagħmel mhux inti tiġġudika. Kelma tagħna x'qed jurina Alla dwar ir-ruħ. Għawek jgħid li dawn jitkellmu jappellaw il-Alla u jifmu Alla x'jgħidilhom. Kull wieħed minnhom ingħatalhom il-bies bojor u għalulhom biex jistrieħu ftit ta' żmien ieħor sakemm l-għad tagħhom ikun sħiħ ma' sħabhom għaddejja magħhudhom li se jqattu bħalhom. Ġwanna kapaċi jinformhom dwar affarijiet li għandhom isaħħu u li għadhom ma humiex. Kapitlu 7 vers 9 jkompli jarrafna. Wara dan ħares wara kotra kbira li ebda bniedem ma kien jista' jgħodda minn kull ġens, tribu, poplu, il-sien kien waqfin qudiem it-tron tagħna. Qudiem il-ħaruf lebsin il-bies bojor u bil-pan f'idejhom. Ovvjament għandna ħafna simbolizmu għalhekk vera. Bil-pan f'idejhom il-palma hija tal-vittorja, tal-rebħa vera. Il-bies bojor għandha ġusti għad-disejn, bla makkja, bla difett qudiem Alla. U kienu jgħidu bleħen qawwi jgħidu s-salvazzjoni ġejja minn Alla tagħna li qed fuq it-tron u minn ħaruf. Kif nistgħu ngħidu dinja simbolika li dawn nies jitkellmu u qed nifaħru lil Alla? Ma naħsibx. Il-fatt li huma konxi li huma ħienja, huma feliċi fil-preżenza tagħna. Vers 15 ikompli jgħid għalhekk huma quddiem it-tron tagħna u jaqduh naru lejl fit-tempju tiegħu. U dak li qed fuq it-tron jammar fosthom. Jaqduh kif? Ma nafux. Ftit li xejn nafu. Ma ċertament jaqduh bit-tifħid tagħhom, bil-ringrazzjament tagħhom, bil-qima tagħhom. Dawn kollha l-attivitajiet ta' nies ġusti li m'għadhomx magħna f'din id-dinja. Kapitlu 14 vers 3. Għannew għanja ġdida qudiem it-tron, qudiem l-erba' kreatura ħajjin u xjuħ u l-ebda bniedem ma seta' jitgħallem dik l-għanja. Kienu kapaċi anke jgħannu, mhux biss jgħidu, mhux biss appella, mhux biss jitolbu, ma anke jgħannu. Bħalma nagħmlu aħna wkoll. Hawnhekk. Però il-resistenza tagħhom mhux tal-li ma mawritx Alla, tal-li ħadu promozzjoni. Ma għadu ma laħqux il-għan kollu li Alla ħejda għalihom. U ċoħe għad faddilhom il-ġisem. Bħida mingħajr ġisem mhuwiex sħiħ. Huwa inkomplut. Però ċertament mal-mewt il-Kristjan javvanza mhux imur lura. Kapitlu 20 vers 4 naqraw kasiħu fejn Ġwanni jgħidina rajt tronijiet u dawk li għadu fuqhom u lilhom ingħata l-ħaq u rajt l-erwieħ ta' dawk li kellhom rashom maqtuwa għal darb'oħra nies martri. Erwieħ, okej? Il-kelma ruħ, psuke bil-Grieg li tfisser il-persuna, il-jien. Okej? Rajt l-erwieħ ta' dawk li kellhom rashom maqtuwa minħabba x-xhieda ta' Ġesu minħabba l-kelma tagħna u li ma qimux il-bima u lanqas il-ġbija tagħha u lanqas ħadu l-marka tagħha fuq ġbinhom jew fuq idhom dawn għexu u saltu ma' Kristu 1000 sena. 1000 sena ċertament huwa numru simboliku illi ikopri iż-żmien kollu mill-ewwel avvent ta' Kristu mit-twelid tiegħu
Sattini avventi u fl-axħar jum. Ma s-sox natikom sal-profi ta' kollox. Tajjeb, imma ċertament għawet jgħidina li dawn eħxu għoddim Alla u saltu ma' Kristu 1000 sena, xaġa totalment differenti mill-li tajt il-ruħ tinżel fil-qabar u totma. Mistoqsija sempliċi għadin. Kif jista' jkun dawn l-irwieq jipparteċipaw dell-attivitajiet kollha meta huma qegħdin? Allura rridu ngħidu illi hemm xi żball x'imkien, hemm xi żball. Stefnu meta kien wasal biex imut bin-nies edewa tiegħu, edewa tal-Vanġelu illi qegħdin jaħduha kontra tiegħu u ma sapportewx aktar it-testimonjanza tiegħu. Dawna ħaġġru lil Stefnu li kien isejjaħ il-Alla u jgħid mulej Ġesu ilqa l-ispirtu tiegħi. Ġesu, Stefnu qed jgħidu ilqa l-ispirtu tiegħi u r-ruħ tiegħi. Huwa l-istess ħaġa. Stefnu ma kellu ebda biża' li r-ruħ tiegħu se tmur fil-lepi, kien qed jittama xi ħaġa wisq aħjar. L-ispirtu tiegħu ikun mal-mulej. Ilqa l-ispirtu tiegħi. U għatar kubtaj u għajt li ħenqawi mulej la doddolonx da bnub u mal dan raqat il-ġisem tijaw raqat il-ruħ kienet mill-uwa fil-smewiet ma' Salvatur illi tant u tant ħab. U l-istess ġralu u koll il-ħallil, u għet mill-ħallilin illi ma sieħbu u bħal sieħbu kien qed jgħajjar u jinsulta li Ġesu Kristu u jgħid jekk inti sultan inżel fuq is-salib u salvalilna wkoll. X'ġara minn tal-ħalli bret minnhom? X'ġara? L-Ispiritu Santu bil-fors li konvinċih fil-qalb. U hu jgħajru min jaf forsi ra tabella miktuba fuq il-salib dan u Ġesu ta' Nazaret is-Sultan tal-Lut. U kienet jisma' wkoll l-assassin u l-iskribi għajru Ġesu Kristu jekk inti s-Sultan ta' Izrael. Insa s-salib tal-affarijiet kollha. Il-konverżjoni tiegħu kienet daqskemm drammatika wkoll immedjata. U filli qiegħed jgħajjar Ġesu Kristu filli ħares lejh fiduċja u jgħidu mulej Ġesu. Ftakar fija meta tidħol fis-salta tiegħek. L-idea kienet jara raġel flagellat li bes il-kuna ta' xewk dajef. Kif jista' jkun dan sultan? Kif jista' jkun? U allura ftakar meta tidħol fis-salta tiegħek. Meta tidħol, ħalissa naf li m'għandekx saltna. Imma meta tidħol ftakar fija. Għax Ġesu qallu illum stess kun il-ġenna miegħi. Għaldi saltna, jien sultan, għabor qed taran bisluk, jien sultan. U llum se ndaħlek fis-salta tiegħi. U dik hija t-tama tagħna l-aħħar. Dik hija t-tama tagħna. Tassew ngħidlek illum stess tkun il-ġenna miegħi. Dakinhar stess fl-għaxija billi kien qed jidlam blaġla il-Ġesu nisbuh fuq is-salib jasbruh fil-flażel u poġġew fil-qabar x'sar mill-żewġ ħallel l-oħra ma nafux indifnu probabbilment ukoll. Rigward il-ġisemifa, rigward ir-ruħ ta' dak il-ħallel samilna kienet fil-ġenna. Miegħi. Ma tagħmel sens. Meta Ġesu jgħidlek ħadd tkun miegħi fil-ġenna meta inti tkun rieqed fil-qabar. Ta' mis-sens, hija kontradittorja, hija qed tgħid żewġ stejjer totalment differenti minn xulxin. Din hija t-tama tagħna aħbar, rridu naqbdu magħha u għalhekk għandna aktar u aktar ikollna fiduċja. Illi fl-aħħar mill-aħħar iva, il-mewt xi darba wara se ngħaddu minnha, imma se ngħaddu minnha għalkemm ngħaddi minn wiet ta' dan il-mewt ma nibża minn ebda ħsara għax int miegħi. Int miegħi fil-ħajja, fil-mewt u wara l-mewt. Għalhekk l-Apostolu Pawlu meta kien fil-ħabs u kiteb il-Filippin u qalilhom biċ-ċirkostanzi tiegħu biex kien għaddej. Però fl-aħħar kitibhom biex jinkoraġġihom.
biex jamlhom il-qalb għallhom jiena li għal-ħajja ja Kristu. U l-mut waqliħ. Il-ħajja ja Kristu. Ok, aħja minn Kristu xejn. Xejn. Imma qal u l-mut waqliħ. U vantaġġ għali għaliex. Għax bħalissa aħna ngħixu bil-fidi. Aħna mexjin bil-fidi f'Salvatur li qatt ma rajnih. Qatt ma rajnih jagħmel miraklu. Ma rajniex imut, ma rajniex iqum mill-mewt, ma rajniex tiras mewwiet, ngħixu bil-fidi. Abbażi tad-dokumenti l-Ispiritu Santu ħallilna, aħna nemmnu li d-dinja verità. U għalina il-ħajja hija Kristu. U l-immut liħ, iġifieri li ħankun b'xi mod ħankun aħjar milli bħalissa. Kif? Mhux billi nara Kristu ċinkwiċ, nara sabbu ċinkwiċ. Bitu jgħidilna għalissa intom ma tarawx, għalissa ma narawx, ma fil-mewt narawh. U narawh wiċċ imwiċċ. Għalija il-ħajja Kristu li mutu liek imma jekk ngħix fil-ġisem dawnu l-frat tal-ħidma tiegħi. Ma x'naqbad nażel ma nafx. Jiġifieri immuġ nibqa' xaw, Pawla għid mhix lażim tiegħek aħħar mill-aħħar. Naf li jekk immut ħankun aħjar, is-sitwazzjoni tiegħek tkun aħjar, għax jien marsus bejn żewġ naħat. Għandi xewqa li nitlaq. U nkun għandi xewqa li nitlaq. Insomma, meta jekk ir-ruħ tibqa' mal-ġisem għax il-ġisem u r-ruħ ma xorta waħda u tnejn jidħlu fil-papar, ir-ruħ fendelet, għadak. U Pawl qal għandi x-xewqa li nitlaq. Għandi xewqa li nitlaq. Hemm vjaġġ. Ħammur minn post tal-ieħor. Ġesu għalina sajja ħajjilkom post għalikom. Għandi xewqa li nitlaq u nkun ma' Kristu li hu wisq aħjar. Għaliex nkun ma' Kristu wisq aħjar. Għalissa d-dnub jifnina, jkidna, għanna diversi problemi, ħafna sfidi qudiemna li nkun ma' Kristu huwa wisq aħjar. Għax nitlu fil-mistrieħ tagħna. Madan koll nibqa' fil-ġisem huwa aktar meħtieġ għalikom, Pawl ma kienx egoist. Li preferi li kumur, imma tfadalix nagħmel magħkom biex nagħallimkom, nissudakom, nistabbilikom fil-fidi tagħkom. Iva, dan huwa l-prospett mhux biss ta' Pawlu, imma tagħna lkoll. Tagħna lkoll. Illi aħna bħal Pawlu aħna ta' Kristu, nappartinu għalih. U la darba aħna ta' Kristu ċertament se jwettaq il-wera tiegħu. Li jgħidilna li nkunu fejn ikunu biex naraw il-glorja tiegħu. Iż-żmien apostoliku il-Knisja ta' Tessalonika xi Kristjani kienu qegħdin imutu u l-bqija kienu qegħdin inkwetati ħafna. Għax bdew jgħidu imma Kristu sta meta jirritorna se jsir mill-mejtin tagħna. U Pawlu kitbilhom biex jikkonfortahom. Għal xejn. Għax hekk aħna nemmnu li Ġesu miet u reġa' qam. Hekk ukoll dawk li huma reqdin f'Ġesu kliem ieħor diġà mietu, Alla jġib miegħu fis-siriet. Alla jġibhom miegħu. Dawk li huma reqdin f'Ġesu fil-għaqda miegħu, Alla jġibhom miegħu. Missierna li inti fis-smawiet, fejn ħajġibhom miegħu? Fis-smawiet. Fis-smawiet. Hija tama għażiża, hija tama illi minkejja kollox, iż-żomna għaddejjin. Pawlu kull fejn mar meta kellu jargumenta ma' Lut, għallhom intom dawn il-Lut li mhumiex Kristjani bħali, għandhom tama. It-tama ta' missirietom, ċoħe illi Alla għajjimna minna. Bħalissa iva, l-erwieħ fil-ġenna u ma konxi jafu xed jiġi imuna l-Alla għandhom il-memorja u koll tal-dinja. Pero, ħana ġen fasizza, għad fadal xiksbu, għad fadal xirċiw minn għandalla. U ċar, illi jena talom il-ġisem li huma raddew l-ura qabel. U bekk il-bniedem ikun skieħ. Ruħ li tammar ġisem. Il-differenza jkun il-ġisem li ħajna tagħmilna imbagħad ma nixaf inqogħdu ntabbulu
U nibbalaw il-mediċini għax ħajkun ġisem li jkun adattat għall-eternità. U dan huwa x-xogħol kollu ta' Alla mill-ġira. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now